Lejliet il-miliet ta' xogħol rari għal ġurnalisti u ħaddiema oħra li jaħdmu għal gazzetti. Hija tradizzjoni li l-gazzetti ma jkunux ippubblikati fi 3 jiem partikolari fis-sena. Iżda l-editur tal-Orizzont Josef Caruana spjega li jekk waħda minn dawn il-jiem tinser tal-ħadd, it-tradizzjoni tinkiser. Kif se jiġri din is-sena? Hija tradizzjoni tal-gazzetti kollha stampati li fil-miliet u anke Boxing Day ma jħorġux. Hemm ġurnata oħra partikolari li fis-sena li ma nippubblikawx gazzetti li hija l-ġimgħa kbira. Imma f'din l-okkażjonijiet ta' dawn il-festi il-miliet ħajnsaħ jaħbad il-ħadd u allura d-deċiżjoni kienet illi t-torċa tiġi pubblikata. Minkejja dan Boxing Day l-Orizzont ċerta toħodha frank, ma toħroġ, ma tiġix ippubblikata. Fl-uffiċini tal-Union Press u l-gazzetta Kulħadd fil-Marsa, f'lejliet il-miliet l-attività kienet waħda biżla bħas-soltu. L-editur tat-Torċa Viktor Vella jitkellem dwar ġurnata mill-iktar impenjattivi. Illum għalkemm lejliet il-miliet hija ġurnata ta' ħidma għall-ħaddiema tagħna għandna grupp ta' ġurnalisti u desktop operators qegħdin naħdmu fuq il-ġurnal Torċa li toħroġ il-ħadd, ġurnata tax-xogħol normali, għalkemm nispiċċaw ftit kmieni imma hija ġurnata impenjattiva bħal oħrajn. Fil-ħarġa tal-kulħadd wieħed jistenna l-aħħar aħbarijiet brabta mal-hijack tal-ajruplan Libjan f'Malta. Iżda mhux biss. Ħarġa speċjali ikollha enfasi partikolari, kif spjega l-editur Aleander Balzan. Naturalment tkun ħarġa differenti minn oħrajn fejn l-enfasi tkun anke forsi iktar fuq l-aspett soċjali, l-attivitajiet li għaddejjin bħalissa madwar il-pajjiż brabta mal-festi tal-miliet. Għandna intervista mill-iktar interessanti mad-dejns ta' pantomini ewlenin li qegħdin isiru fil-pajjiż, allura hija ħarġa li m'għandix tintelef forsi dak li jkun wara l-ikla tal-ħadd wara nofsinhar mal-familja jew mal-ħbieb ikun irid dak il-ftit ħin ta' rilassament u żgur illi l-gazzetti li joħorġu il-ħadd anke f'jum il-miliet mhux se jiddiżappuntaw.